Jienu int, kitbita u ser tkantaħħa il-kantawtriċi Marilyn Aquilina. Ma nafx kif ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk, nlisten dak li nħoss. Mis-soltu nistħi, anzi inkomda f'ġismi, għall-inqas sibt li kont. Ninsabu f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix ħin x'nitlef, donna d-dinja se tintemm. X'hemm ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien għall-kwiet, il-bogħod mill-konfużjoni u l-inkwiet. X'hemm ħażin immorru mixja fil-kampanja, ingawdu ftit li fadal mingħajr xi konstruzzjoni jew konkrit. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar, imma dik l-imħabba logħba man-nar, ma rridx impoġġik f'periklu jekk nersaq viċin, ma ngħidlix hemm ħażin li nkunu biss jien u int. M'għandix ċans miegħek, xorta waħda jinbudani minnek, xorta naħseb fik. U għajna f'nofs it-taħwit u l-ġen, m'għandix iktar x'nitlef għax id-dinja se tintemm. X'hemm ħażin jekk insaqsik, niltaqgħu x'imkien bl-arbit, għax li naħsbu jisqat m'għamel ġid. X'hemm ħażin niġbdu ritratt ta' kull bibi kull ullit, forsi dik tkun iċ-ċavetta li bija tiftaħ qalbek miegħi għax tkun trid. Għax dejjem xtaqt li nsir nafek iktar, imma dik l-imħabba logħba man-nar, mhux se npoġġik f'periklu jekk nersaq viċin, ma ngħidlix hemm ħażin li nkunu biss jien u int. Kif nista' ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk, meta naf li ma